nhar samxet, il-team Glorious tal-Water Polo, Valletta United, kellu fost l-aqwa pitches f'Malta. Fis-sebgħinijiet kellu l-aqwa players ta' Malta fostom il-kantant popolari Freddy Portelli, l-aħwa Dirk u Kerr Dowling, Juicy Lors Attart, Johnny il-Buffalo Kurmi, Stephen Rizzo u Harry Kutajjar. Iżda it-tim tas-City ma' żmien beda jmajna bil-konsegwenza li sfaxxa madwar 5 snin ilu. Il-pitch li fl-antik ospita għatta partiti mill-kampjonati Ewropej tal-Water Polo u bosta lobiet oħra internazzjonali tħalla jizdinga. Meta il-Water Polo spiċċa mill-pitches u beda jitlaq fil-pixxina ta' Witenajn u taqroq, ħafna mill-pitches fosthom tal-Belt u ta' Birżebbuġa spiċċaw abbandonati u sallhom għadhom fistat tal-biki. Dan wassal biex il-post safa fil-mira tal-Vandali, bit-trofej, ritratti u anka dokumenti importanti jinsterqu, jinħarqu jew inkella jitwadbu l-baħar. Bekk intilfet l-istorja ta' dal-klab li fl-antik kien lejra ta' kull klab tal-Water Polo. Sar ukoll bejn tal-persuni li jridu jabbużaw mid-droga u huwa tajb għat-turisti li jagħmlu użu mis-servizzi tal-għaneġ li jaqgħad lil Marsamxet ma' taslima. Hija ħasra li wirt storiku ta' tix-xorta tħalla barra mill-pjan għal-riġenerazzjoni tal-Belt Valletta.